50 klim kif tiddeskrivi l-esperjenza tagħkom? Hija esperjenza sabiħa għax għal-fatt li tkun qed tagħmilha għal dan lan nobli hija what keeps you going every day. Għax l-ewwel ġurnata all right, it-tieni ġurnata all right, imma mbagħad dejjem il-ħin tal-irqad jibda jonqos. Mbagħad it-tielet u r-raba' it gets tougher and tougher. It-temperatura ma nitniex għax kienet għolja mhux ħażin. Fatt iżiedu ħafna anke bħala water breaks nifqu a few seconds nimlew l-ilma u nerġgħu naħarbu jiġifieri nkomplu. Hemm esperjenza sabiħa on the whole. Tgħidilna forsi fuq l-inċident li ġara? Pratikament konna kważi 60 km barra mill-Pjazza tal-Vatikan, jiġifieri forsi kien baqa' 3 sigħat u nofs erba'. Konna niżlin niżla. Ovvjament f'niżla tkun niżel naqra mhux ħażin. Kien hemm ħofra, dħalt fiha u tlift il-kontroll tar-rota u waqajt. Żammewni dak il-ħin hemmhekk fil-post għal xi siegħa u nofs biex jevalwaw naqra s-sitwazzjoni kif inhi. Però tlabt biex nerġa' nitla' fuq ir-rota u nkompli sal-Vatikan wara 6 ijiem l-aħħar naqra u hekk ġara infatti kien baqa' jsu satej u nofs tlieta oħra tlajt fuq ir-rota u kompleta.